azzjoni immedjata mill-gvern biex tissewwa ħsara kkawżata minn xogħol inferjuri li sar mill-ħaddiema tal-kuntrattur fi proġett fil-Pjazza ta' Raħa l-Ġdid. Karmel Farrugia, wieħed mill-amministraturi tal-proġett tal-Pjazza ta' Raħa l-Ġdid, spjega Moa News kif il-kuntrattur innifsu ser ħallas attiswijiet li jeħtieġu jsiru fil-jiem li ġejjin biex tissewwa l-ħsara li ġiet innotata fil-pavimentar. Da l-peritt tal-proġett li qed jieħseb il-proġett innota xi cracks irqaq li kien hemm fil-grawt u ġanna għaspejjeż tal-kuntrattur biex nirranġaw daw l-ħsarat minimi li jgħu. Is-segretarju parlamentari għal-gvern lokali Silvio Parnis stqarr Moa News li din l-azzjoni biex il-ħsarat jissewgħu mill-ewwel hija turija ċara ta' kemm dan il-proġett qed jinħadem b'serjetà mistħoqqa biex flus il-poplu jkunu amministrati bl-aħjar mod.